Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Wara sentejn fejn fihom il-karnival tradizzjonali Malti jew ma sarx minħabba l-pandemija jew inkella sar permezz ta' edizzjoni ridotta, bosta kienu dawk li laqgħu biħġarhom il-karnival 2023. Dan kien is-sentimenti li esprimew bosta li tkellmu magħna minn tekniċi sa' siffiena e kif il-kol tennew li jinsabu kontenti li r-renju tal-bluwa reġa' lura għal mod kif il-kol imdorrin bih. Lum aħna tinħossuna ġejna bħalma konna wara sentej Covid u ġejn issa nieħdu pjaċir fi-żmien tal-karnival, sentej batijax ma ħsajniex niżlu għad-delizzju li kellna u issa ġejna naqbdu nieħdu il-pjaċir tagħna u kellu bżonn it-temp u hekk jidher li għajżhom dawk it-tliet ijiem li jgawdi kulħadd kemm aħna il-karristi u kemm il-poplu Malti u Awċi. Naħseb xi ħaġa li hekk tbissilna l-karnival lilna tbissilna kollox il-Beltinu. Għamilna 3 snin il-maħżen. ħriġna bi prodott finali li xorta l-qalbna. Sentejju, xorta jibsata, ma tissapportija u saġġaġ il-frottu. Konna nistennew, konna l-assentej minna dal-briju. Inna sentejn neqsin minn dawn l-attivitajiet, għamilna sakrifiċċju kbar bil-familji, bit-tfal, bħajjata, aħna l-ħaddiema, tifhem, u ningawduh, insertanna temp sabiħ, u ngawduh kemm jista' jkun. Waqt li konna tinterqu fit-toroq tal-Belt Valletta ma naqsux ukoll dawk l-istejjer mill-modi illi ħafna oġobhom jaqsmu magħna. Kien inqas briju mill-lum. Ħafna. Anke bħala kostumi ma kienux bħal tal-lum. Qabel kienu iktar żgħar. Tajjeb, jiena nafu antik nafu li jwadbu il-pellini sabiħ tal-lum ukoll, ma l-antik antik. Niftam għattadana, niġru l-pellini, law ġeħelwa, ekkonna. Ked niġi ma' msiri u ekk u niftakaru. Il-parata u it-tfal jitfu il-pellini, il-pellini u l-affarijiet. Tallu maħjar, għax iktar modern. Wakka l-ilbis tagħhom iktar sabiħ. Dari aħna konna ta' tfal li konna niġru barra u mhux dan il-lussu, dan l-lussu verament sabiħ.